Ix-xahar ta' Awwissu iġib miegħu festa importanti għal bosta, dik ta' Santa Marija. Propju jum qabel ma niċċelebrawha, il-volontiera tal-festa tal-lokalità tal-Qrendi jinsabu lesti biex il-lejla itellgħu spettaklu pirotekniku mill-isbaħ. Hekk kif ninsabu lejlet il-festa tant mistennija minn ħafna, numru ta' lokalitajiet f'pajjiżna għaddejjin b'xogħol bla waqfien għal spettakli li joffri s-sajf Malti u li jpaxxi l-għajnejn ta' kull min isegwihom. Il-ħamis filgħodu għan jużar il-lokalità tal-Qrendi fejn assista għall-aħħar preparamenti mill-Kamra tan-Nar ta' Santa Marija. Tkellimna ma' Mario Zerafa li ilu jaħdem in-nar għal dawn l-aħħar 28 sena li spjegalna x'jinvolvi l-programm bl-isem ta' The Conquest of Darkness. Dan hu maqsum f'5 partijiet li jinkludu murtali tradizzjonali iżjed minn 30 minuta ta' nar sinkronizzat mal-mużika u n-nar tal-art li jilħaq il-qofol tiegħu bit-tapit. Zerafa kompla jgħidilna xi jkunu l-emozzjonijiet ta' bħalissa. Bħalissa waqt li nagħmlu da servizz kun eċċetata ma tkunx taf. Inti tkun ippreparat imbagħad dan il-lob tan-nar kulħadd jaf x'istgħamel ġifieri nkunu qed nistennew istennija. Imbagħad wara kif tmur tep ikollok sodisfazzjoni bl-ebda dubju, speċjalment xi nitilgħu il-kniesa fil-għaxija bħalada wara li spiċċa kollox għall-barka, is-sodisfazzjoni tkun kbieru. U appella li dawk kollha dilettanti mhux l-inqas dawk li qatt ma żaru l-lokalità tal-Qrendi fil-ġimgħa tal-festa. Dan huwa spettaklu tal-lob tan-nar illi mhux bil-fors tkun dilettant tan-nar inti biex tuħu pjaċir dan għandna il-mużika fuq kollox, eżempju bħal-lejla lejlet il-festa. Nippruvaw kif nagħmlu programm aħna nippruvaw li kemm jista' jkun ma ndejqu l-ħadd u da spettaklu b'xejn. Hawnhekk tista' tiġi fil-bypass ta' Qrendi u mid-9 nofs ta' fil-għaxija l qudiem wieħed igawdi magħna.